Normalment fi żmien tal-festi ix-xena politika lokali tikkwieta mhux ħażin, l-aktar minħabba li l-Parlament jaġġorna l-Jannar wara l-vaganzi tal-miliet. Iżda dan ma jistax jingħata tal-festi li għadhom kif għaddew. Dan hekk kif sal-aħħar jum tal-2011 u anke fl-ewwel jiem tas-sena l-ġdida, ix-xena politika lokali baqgħet iddominata minn dak li għaddej bħalissa fih dan il-Gvern Nazzjonalista bil-protagonist prinċipali jkun il-backbencher nazzjonalista Franco De Bono. L-inkwiet li ħoloq Franco De Bono fih dan il-Gvern u l-Partit Nazzjonalista fil-jiem li għaddew u għal-aħħar minn sensiela sħiħat episodji li f'dawn l-aħħar xhur għal darb'oħra kixfu fil-beraħ l-instabbiltà li jinsab fiha l-Gvern. L-ewwel sinjali ħarġu fil-pubbliku lejn nofs Ottubru 2011. Il-ħamis 13 Ottubru, Franco De Bono jiddikjara li kienet jikkunsidra li jastjeni fil-vot dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni fuq ir-riforma fit-trasport pubbliku. Il-ħamis 3 ta' Novembru, l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista jirrakkomanda lid-deputati kollha nazzjonalisti biex jivvutaw kontra l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Franco De Bono iżda jiddikjara li ma kienx se jkun kompliċi ma' dawk li rridu jagħmlu farsa mid-demokrazija. Il-ġimgħa 4 ta' Novembru kienet diskussa l-mozzjoni dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku. Franco De Bono jastjeni u l-mozzjoni ma tgħaddix bil-vot tal-Speaker. F'din iċ-ċirkostanza l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ippreżenta mozzjoni ta' fiduċja fil-Gvern tiegħu. It-3 8 ta' Novembru. Franco De Bono fil-Parlament ippreżenta Private Members Bill bi 22 punt dwar riformi fl-oqsma tal-ġustizzja u l-pulizija. Aktar tard wara nofsinhar fil-Parlament għadda l-vot ta' fiduċja fil-Gvern u Lorenz Gonzi ddikjara li l-maġġoranza tal-Gvern tiegħu hija waħda stabbli. It-tnejn 28 ta' Novembru. Il-Ministru tal-Ġustizzja Karl Mifsud Bonnici ppreżenta abbozz ta' liġi dwar riformi fl-oqsma tal-ġustizzja u l-pulizija. Franco De Bono ddikjara li għalih dan l-abbozz mhuwiex aċċettabbli. Il-ħamis l-ewwel ta' Diċembru. Fuq l-istazzjon televiżiv tal-Partit Nazzjonalista, Lorenz Gonzi ħabbar li wara proposta ta' Franco De Bono li fi kliemu kienet valida ħafna, kienet jikkunsidra serjament li jaqsam fit-tnejn il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Is-Sibt 3 ta' Diċembru. Kienu approvati l-estimi tal-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Aktar tard, De Bono żvela li kien ivvota favur biss fuq il-bażi li l-Prim Ministru jwettaq dak li kien wedu b'mod personali. Wara kważi 3 ġimgħat li fihom iżda ma sar xejn, il-backbencher nazzjonalista kisar is-silenzju. L-4 ta' Diċembru, Franco De Bono wissal lil Lorenz Gonzi li jekk mhux se jżomm kelmtu u sa tmiem is-sena 2011 ma jaqsamx il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern f'żewġ ministeri separati, mhux se jagħti l-appoġġ tiegħu lill-Gvern. Id-deputat nazzjonalista żvela wkoll li l-Prim Ministru kien wedu li se jagħmel dan b'mod personali waqt diskursa tal-li kellhom bejniethom fuq it-telefon lejn l-aħħar ta' Novembru 2011. Il-ġimgħa 23 ta' Diċembru. Franco De Bono ddikjara li ma ħassux komdu meta ġib biex jivvota fl-estimi finanzjarji tal-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Min-naħa tiegħu Lorenz Gonzi baqa' b'fommu siket dwar l-ultimatum li poġġa qudiemu De Bono. Is-Sibt 24 ta' Diċembru. Lejliet il-miliet f'intervista ma' The Times, l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Joe Saliba għalli soluzzjoni għall-instabilità li jinsab fiha l-Gvern Nazzjonalista żgur li mhijiex li jsejjaħ elezzjoni ġenerali bikrija. Intant brabta mal-każ Franco De Bono, fl-aħħar jiem tal-2011 inqalet il-kwistjoni ta' Herman Schiavone li qiegħed jippreżenta ruħu bħala kandidat għall-elezzjoni ġenerali li jmiss f'isem il-Partit Nazzjonalista. Schiavone allega li kien Franco De Bono li fl-elezzjoni tal-2003 kien bagħat ittriq anonimi kontrih fid-djar tan-nies u li allegatament kawża tagħhom kellu jirtira l-kandidatura tiegħu. Fis-stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li Schiavone mhuwiex kandidat tal-Partit Nazzjonalista u m'għandux jippreżenta ruħu b'dan il-mod. Iżda Schiavone rritalja billi qal li avolja l-Partit Nazzjonalista ċaħdu u xorta kien beħsibu jkompli għaddej bil-kampanja elettorali tiegħu. Il-ħamis 29 ta' Diċembru. Franco De Bono jitlaq minn Malta fuq btala ta' 3 ijiem f'Ruma. L-għada, il-ġimgħa 30 ta' Diċembru, reġa' tkellem Joe Saliba u qal li f'dawn iċ-ċirkostanzi Lorenz Gonzi għandu jaċċetta t-talba ta' Franco De Bono. Is-Sibt 31 ta' Diċembru. De Bono jestendi l-ultimatum li tal-Prim Ministru b'ġimagħtejn. It-2 ta' Jannar 2012.
F'intervent fuq ix-xandir tal-Istat, Franco De Bono sostna li se jibqa' jżomm sod mal-pożizzjoni tiegħu. L-għada it-tlieta, Franco De Bono joħroġ jiddiżassoċja ruħu minn rapport li ppubblika l-Kunsill tal-Ewropa dwar liġi dwar il-finanzjament tal-partiti f'pajjiżna. Kien il-Prim Ministru Lorenz Gonzi nnifsu li s-sena li għaddiet kien qabbad lil De Bono biex iħejji dan l-abbozz ta' liġi. Iżda r-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa ma kienx ibbażat fuq l-abbozz li ħejja Franco De Bono, iżda kien ibbażat fuq abbozz ieħor li tħejja mill-Ministeru tal-Ġustizzja. L-4 ta' Jannar. Jiġu żvelati d-dettalji tal-abbozz ta' liġi li ħejja Franco De Bono dwar il-finanzjament tal-partiti. Fost il-proposti li jsemmi hemm li tiddaħħal sistema ta' awditjar u anke l-ħolqien ta' reġistru tal-partiti li jkun amministrat mill-Kummissjoni Elettorali. Il-ħamis 5 ta' Jannar. Franco De Bono joħroġ jistaqsi jekk il-Prim Ministru hux qed jinżamm ostaġġ mill-klikka tan-nies ta' madwaru. Jgħid ukoll li għadu ma sar l-ebda ftehim bejnu bejn il-Prim Ministru dwar l-ultimatum li taħ. Il-ġimgħa 6 ta' Jannar. Fil-pajjiż tqum waħda mill-akbar maltempati politiċi li qatt seħħew f'dawn l-aħħar snin. Il-Prim Ministru Gonzi sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet fejn matula ħabbar rixafel fil-kabinett. Jaqsam il-Ministeru tal-Ġustizzja fit-tnej u jaħtar lil Chris Said, Mario De Marco u Jason Azzopardi fil-kariga ta' ministri. Franco De Bono ma jissemma mkien. Immedjata reazzjoni ta' De Bono li jgħid li ma ċandu fiduċja f'Lorenz Gonzi u jħeġġu biex jirriżenja u jsejjaħ elezzjoni bikrija f'Marzu li ġej. Jiddikjara wkoll li mhux beħsibu jivvota aktar favur il-gvern ta' Gonzi. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li nhar it-tnejn il-Prim Ministru għandu jitlob vot ta' fiduċja fil-Parlament sabiex pajjiżna ma jibqax f'din l-inċertezza. Iżda tard il-ġimgħa fil-għaxija, Lorenz Gonzi wieġeb li mhux beħsiebu jitlob dan il-vot u għalhekk mhux se jsejjaħ elezzjoni bikrija. Is-Sibt 7 ta' Jannar. F'intervista ma' ġurnal online, Franco De Bono jgħid li f'dawn iċ-ċirkustanzi il-President tar-Repubblika huwa obbligat li jsejjaħ lill-Prim Ministru u jtieħ parir biex ixolli l-Parlament. Aktar tard waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-Parlament, Franco De Bono qal li lest li appoġġja lil kulħadd basta mhux lil Lorenz Gonzi, filwaqt li reġa' sostna li Gonzi għandu jirriżenja u għandu jsejjaħ elezzjoni ġenerali. Is-sitwazzjoni politika qed tinbidel minn ħin għal ieħor u wieħed irid jistenna x'ser ikun il-pass li jmiss. Huwa fatt magħruf li jekk Gonzi ser jibqa' jinsisti li għandu jibqa' jmexxi se jkun qed isib ma' wiċċu kriżi waħda akbar minn oħra. Dan ifisser li Gonzi jrid jibqa' kakmat mas-siġġu tal-poter bid-detriment li se jpoġġi lil pajjiżna f'aktar inċertezza u instabilità u li se jkomplu jaffettwaw ħażin l-andament ekonomiku kif ukoll il-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnha.